Juventus Club vera more Bekirkara, Juventus wieħed Chelsea xejn, għandna magħna l-Massima hawnhekk rġejna l-tajna ma se tissek il-logħba hawnhekk. Ma nistax ma nsaqsik l-ewwel kif kienet l-esperjenza tiegħek meta tlajt il-logħba ma' Milan, qed tinna l-kont hemmhekk. Pretendejt rebħa ovvjament li ma ġietx, però qisu bdejt nara ċertu improvement fl-iskwadra li għamilni kuraġġ għall-logħbi ta' wara. Li issa nibdew naraw il-frott tal-istennija għajdu. Kif kienet l-atmosfera ġenerali fi Granda kien Ma kienx ħażina, kienet prova kont wieħed minn dawk li nipprovajt nagħmel naqra ħoss ukoll kont kurva li kienet tajba ġifieri u speċjalment mal-gol ta' Morata li rajtu eżatt fil-rassa li kont wara ġifieri kienet sewa. Jalla jkollna ċans li nittilgħu iktar drabi tal-istaġun. Naqrbu l-logħba tal-lejla. In ġenerali, x'taħseb ovvjament irbaħna l-għalja l-iktar logħba importanti tal-istaġun s'issa, irnexxilhom jibqgħu Juventus, il-kummenti tiegħek in ġenerali fuq il-logħba. Rebħa li ġibniha b'sninna, però prezzjussima, ħafna ġifieri u erġajna li għoġbitni ħafna li erġajna rajna il-grinta, il-feroċja li tirbaħ tipika tal-Juventus. Naħseb waħda minn dawk l-aspetti li spikkaw u permettejt fejn ħarġet il-grinta kienet fid-difiża. Ejwa, għandek raġuna Leandro, innotajta u konċi għalija. Fid-difiża ġejna rajna anke Bicchiellini fl-aħħar minuti, ġifieri dik it-tenaċa li meta jifforma l-koppja ma' Bonucci fid-difiża Chiellini ġifieri jitrasformaw ruhom u meta jkunu jdirbħuha logħba they put their heart to it ġifieri. Bħalma rajna anki fl-Ewropej mat-Taljani stess. Saqsejt mistoqsija lill-żewġ intervisti ta' qabel ukoll. X'taħseb il-fatt li beda Bernardeschi u kien baqa' bank? Ma stennejtix daqshekk jiena, però Bernardeschi wkoll ġobni għax iġġieled u kombatta u fl-aħħar mill-aħħar ta' pass ġenjali li kienet għal-gol tal-rebħa ġifieri. Overall, nistgħu ngħidu li prestazzjoni pożittiva, anke għal-fatt li tipo plejer li jaqla ħafna kritika u tieħu gost meta jkun deċiżiv biex nġibu riżultat tajjeb. L-aħħar żewġ mistoqsijiet żgħar, ikollok tagħti rating lit-tim illum wieħed sa 10, x'ittihom u għalfejn? Nagħti 7.5 mhux il-perfezzjoni għax nemmen li pereżempju ċertu affarijiet nirfinawhom, speċjalment fl-ewwel ħaf. Meta ċertu passing elementari bħal dak il-kuntratt tagħ pereżempju li konna tintellaw Brabio kellna superjorità numera fil-midfield tagħhom sejna sfruttajment żgur aħjar. U ma nemmen li kien pass abbordabbli biex iġibu tajjeb. Dawn il-final fil-passing anke f'sitwazzjonijiet meta ma jkollokx daqshekk il-pressure tal-avversarju fuqek. Bażikament dik. Fimtek. L-aħħar mistoqsija, issa d-derbi kontra Torino, x'tixtieq tara minn dik il-logħba, xi aspetti li tixtieq tara u xi aspetti li tixtieq telilna mill-prestazzjoni. Għandi speċjalment il-rebħa tal-lejla tieni aspettattiva enormi għall-logħba kontra Torino li hija naħseb crossroad importanti għall-istaġun tagħna. Nisperaw li nikkonkretizzaw b'rebħa oħra li tifan aktar fuq fil-klassifika li għandna bżonn ħafna biex nirkopraw il-pożizzjonijiet. Nemmen però
illum rajna sinjali ċari il-grinta ġiet. Il-grinta ġiet, u hemm fuq xi xtibni. Tajjeb, grazzi ħafna Massimo, aħna grazzi tal-li segwejtuna, narakom fil-logħba li jmiss kontra Torino. Grazzi ħafna.